Il-Pips bħalissa mhux il-ħabs għax minn sentenza ta' 25 sena dwar delitt doppju inħafrulu 10 snin minħabba dik li sejħet bħala kondotta tajba. Fl-istess ħin huwa għamel aktar minn nofs il-pina tiegħu dwar dan il-każ fl-Isptar Monte Carmeli fuq talba tiegħu stess. Il-Pips iżda għadu qed jistenna biex jgħaddi ġuri ieħor, darba fuq importazzjoni ta' 5 kili ta' droga mill-Olanda. Allegatament, il-Pips kien wieħed mill-imħuħ wara dan il-każ li kien ippjanat meta huwa kienet jiskonta sentenza fuq til doppju. Fost it-19 il-persuna li hemm akkużati f'dan il-każ hemm ukoll il-mara tal-Pips li allegatament anke għaddit flus lil wieħed mill-Maltin li kellhom iniżlu l-5 kili ta' droga mill-Olanda. Il-Pips għadu kemm inħeles mill-ħabs ix-xahar li għadda wara li kien instab ħati taqdil doppju fl-1999. Dik is-sena fit-23 ta' Settembru, il-Pips kien spara 4 tiri f'ras Emanuel Sultana, magħruf bħala Tazz, u qatlu. Sultana kien instab mixħut mejjed, brasu u biċċiet tada mimtajjar mas-saqaf tal-appartament tal-Pips fit-triq Enrico Mizzi il-Mosta. Il-Pips kien qal li qatel lil Sultana għax ħaseb li kien intbagħat fl-appartament tiegħu minn Emanuel Camilleri, magħruf aħjar bħala il-Bully, biex joqtlu, blan li l-Bully joħodlu l-mara. Wara li ħareġ mill-appartament tiegħu bis-senter fideh fi triq oħra, triq Kuraġġ Kempri, il-Pips kien qatel lil Alfred Grima għal xejn b'xejn wara li spiċċa wiċċ imwiċċ miegħu. Sa dan it-tant sal-lum 9 snin sħaħ wara li seħħ il-każ għadu mhux magħruf meta l-Pips ser jibda dej ġuri fuq l-assoċjazzjoni fl-importazzjoni ta' 5 kili ta' droga mill-Olanda. Fl-unika reazzjoni li għamel il-Gvern fuq il-każ tal-Pips, il-Gvern iddefenda d-deċiżjoni li Charles Muscat ħareġ 10 snin kmieni mill-ħabs waqt li ġustifika l-fatt ukoll li minkejja li għaddew diversi snin, il-Pips għadu ma bedix ġuri fuq il-każ ieħor ta' importazzjoni ta' droga.